Kej l-uffiċali publikat mill kummissjoni Ewropea nar il-ħamis juri li meta mqabbel mal l-ġimali għaddit, kienem min pajizi tal-Unjoni Ewropea li zidu l-prezz tal-petrol u seba pajizi tal-Unjoni Ewropea li zidu l-prezz ta' dizil. Fostom l lussemburgu l-Polonia u l svezja tlet pajjiżi li l-kap tal-oppozizjoni sajmen buzutti li hopp qabbel l-Malta maħħom. Iktar minn eks konti l-Kummissjoni Ewropea mem lebda pajis fl-Unjoni Ewropea, li fieħ il-konsumaturi għet l-prezzijiet l-Partit Nazjonalista jtjajt li għandhom iħalsu l-konsumaturi f'Malta. malta Li huma 97 ċentezmu għal petrol u 94 ċentezmu għal dizil Bejn il-prezzijiet li għet l-Partit Nazjonalista u l-prezzijiet medji li jteħalsu l-500 miljon ċittadin fl-Unjoni Ewropea, jem differenza ta' 32 ċentezmu jew 30% għal petrol u 24 ċentezmu jew 26% għal diesel. Mit-28 pajis tal-Unjoni Ewropea hija il-Bulgarija li għanda l-prezzi tal-petrol u d diesel taħt l-euro. Bil-maqlub tal-eqalet l-oppozizjoni fistqarrija nar 26 tajannar, jannar li l-Polonia, l estonja l u l-Litwania u ma kolla inqas min euro. Fistqarrija tal-Partit Laborista għall li l-izbalji baziċi li l-Partit Nazjonalista fuq l-prezzi tal-fjuil juri dilettantizmu nuqqas ta' kredibilta. Dan u l-istess partit nazjonalista li taħtu fi xiri ta' zzejt seħ li ikbar skandlu fl istorja politika ta' pajizna. fin finqas minn sentejn ta' din il leġizlatura il-partit laburista fil-gvern raħħas il-konti ta' d-dawl l familji u naqas il-prezz tal-petrol erba d’ darbit u l-prezz tal-diesel erba darbit. Il-roħs konsistenti u l-istabilta' fil-prezziet se tkun il-politika li tkompli t-tmeċa l-qoddim fi zmin liġej.